Pratikament aħna nagħtu l-opportunità li n-nies jistgħu jitlu ġewwa u jaraw il-post fejn aħna ngħixu. Apparti dan mhux biss ngħixu fih imma huwa bini li bħala storja huwa rikk ħafna. U allura qed nagħtuhom iċ-ċans li jaraw anke dan il-valur tal-istorja wkoll. Din is-sena niċċelebraw il-biċentenarju l-200 sena mit-twaqqif tal-provinċja u allura ħsibna biex propju fil-bidu ta' dan is-sajf qabel ma wieħed jibda l-vaganzi nagħtu ċans lil dawk in-nies li jiġu jaraw l-ambjent tagħna aktar mill-qrib. Dik il-kappella l-antika fl-modi kienu jitolbu fiha l-patrijiet, ovvjament ma' żmien ħasset il-ħtieġa li jitolbu f'post ieħor li huwa l-oratorju li bħalissa għadu fil-proċess tar-restawr. Illum il-ġurnata li rġajna nqasna l-kappella nużaw post ieħor li huwa ħafna iżgħar minn hekk. Il-kunvent għal dan l-aħħar 4 snin bdejna r-restawr tiegħu minn fuq u naqra bdejna niżlin l-isfel. Issa li ħassejna ħtieġa li parti mill-kunvent tkun anke għal pubbliku għaliex għandna ħsieb li parti minnu li fejn niftu bħalissa l-Open Weekend jintuża bħala mużew u allura jkun aċċessibbli anke matul is-sena għan-nies. Sibna li allura nibdew ir-restawr ta' din il-parti. Grazzi mhux biss lill-ħaddiema manka numru kbir ta' volontiera li jiddedikaw il-ħin tagħhom kważi kuljum li jiġu hawnhekk u jgħinuna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Isfel se jkun hemm il-grupp ta' reenactment li ħajjuri anke xi uniformijiet u xi armamenti ta' żmien il-gwerra u hemm anke xeni marbutin mal-gwerra. Apparti dan ftaħna wkoll ix-shelter, għaliex ix-shelter jattira wkoll in-nies fejn in-nies tal-parroċċa mod speċjali fi żmien il-gwerra kienu jiġu jiskennu għandna u ħafna drabi kienu jispiċċaw jgħixu anke taħt il-Knisja, dik li llum ngħidulu ċ-ċentru. Fl-modi kienet ukoll għal xi żmien il-kannierja. U mbagħad ovvjament ser ikun hemm għaqdiet oħrajn bħal laqda tal-modelli tal-knejjes, laqda tal-presepi, ħajkun hemm modelli ta' trasport, l-antik, se jkun hemm min ser jagħti indikazzjoni tal-ikel fi żmien il-gwerra, grazzi għal Carmen Tedesco, u suppost kellu jkun hemm gruppi żgħar oħrajn li ser jgħinuna anke fl-Open Weekend.